Mela, inkomplu kalamita grazzi bħal dejjem tal-li segwuna u tal-li anka tipparteċipaw fil-lob li nagħmlu anka biex tittantaw ftit ċortikom mal-premijiet li jkollna waqt kalamita. Ma mhux se nitkellmu dwar dawk il-premijiet issa. Konna aħna qabadnija fuq suġġett hawnhekk li għandu x'jaqsam ma' Kane Said li mhux l-ewwel darba li qiegħed hawnhekk magħna. Naħseb l-ewwel darba wara il-festi. Naħseb it-tieni darba wara l-festi jekk min issejjer żball. Naħseb iva. Naħseb iva. Kif inti? Ninsab tajjeb. Nsellim lek Tiziana, nsellim lit-tim kollu wara dan il-programm u nsellim lit-telespettaturi. Ekku, il-numru importanti li aħna jkollna fuq l-screens tagħna 1777 u tafu intom ukoll li l-Fondazzjoni Lob Responsabbli għandha il-pjattaforma fuq is-social medias kollha, ġifieri dawk kollha u nħeġġeġ minn issa illi jaħsbu illi hemm xi ħadd li għandu bżonn ftit għajnuna jew forsi intom stess tixtiequ tieħdu parir, tiddejqu xejn, imma kemm iċċemplu 1777 u nies professjonisti se jilqgħu kull mistoqsija li intom tagħmlu tajjeb. Il-Fondazzjoni kif tħares lejn ir-realtà tal-lob tal-azzard fost l-anzjani, ma tantx tkellimna dwar dan is-suġġett. Ekku, Tiziana, llum nixtieq nagħmel daqsxejn ta' parentesi fis-suġġett u nindirizza iva lill-anzjani tagħna li nistgħu ngħidu l-lob tal-azzard għandek ammont kbir ta' nies li jilagħbuh li huma dilettanti li jħadnu din l-attività bħala delizzju minn 35 sena l fuq. Imma għandek predominanza kbira bejn il-51 sena u l-65 sena. Iva, mill-lokalitajiet ta' Tramuntana u nofsinhar tal-Port Northern u Southern Harbour Regions. Allura huwa id-dmir tal-Fondazzjoni li nindirizzaw dan l-age bracket, din l-age bracket ta' nies. Iva, l-attività tinkorpora wkoll lill-anzjani tagħna u rridu nirrikonoxxu il-fatt li għandna ammont ta' nies anzjani li jilagħbu għall-gost, li jilagħbu b'responsabbiltà, li jilagħbu taħt il-limiti finanzjarji u taħt kontroll ta' ħin u hemmhekk yes, they are playing for fun. U qed jieħdu l-pożittiv mill-attività soċjali li pereżempju tiġini f'moħħi l-attività tat-tombla u ma fiha xejn ħażin. Imma rridu nirrikonoxxu li għandna ammont ta' anzjani li eżempju sforz is-solitudni li jkunu għaddejjin minnha jaqgħu mhux għall-lob tal-azzard, Tiziana, jaqgħu għall-lob tal-azzard eċċessiv. Sewwa. Fejn hemmhekk il-persuna qiegħda għal kull ħaġa ta' xejn tqatta ammonti kbar ta' ħin tilab, tirriskja flusha u qiegħda taqbes il-limiti finanzjarji, qiegħda taqbes mill-budget li supposti tagħmel kull xahar. Allura hemmhekk jinħolqu ċertu problematiċi, ċertu riperkussjonijiet. U allura hemmhekk aktar minn qatt qabel inħeġġeġ lill-ulliet, lill-persuni tal-madwar biex anke xi kultant il-ġirien biex insommu kuntatt mal-anzjani nkunu midħla tar-rutini tagħhom isma' missieri mhix qegħdin jagħmlu matul il-ġurnata. Sew. U nafu biżżejjed li l-ħajjejja maġna, nafu biżżejjed li r-rutini huma maġlin b'mod eċċessiv xi kultant biex nuża dik il-kelma u jekk ma nistgħux nattendu għall-inqas darba fil-ġimgħa jeżisti l-apparat teknoloġiku magħruf bħala mobile jew telefon u nagħmlu kuntatt magħhom anke permezz ta' dan l-apparat. Nużaw il-komunikazzjoni, Tiziana, nkunu midħla tar-rutini tal-anzjani tagħna x'qegħdin jagħmlu. Ħalli jekk ikollna xamma li l-anzjani tagħna qegħdin jidħlu bil-mod il-mod vizzju, bil-mod il-mod fi prattika eċċessiva, niġbdu l-attenzjoni.
Normalment jiġri Tiziana, persuna anzjana tibda turi ċertu sinjali. X'inhu ma dawk is-sinjali? Inti għandek kif tapproċċja lill-ommok, lill-missierek rigward is-suġġett tal-lob tal-azzard, għandek il-persuna tibda tinnega. Sew. Jew il-persuna tibda tikdeb saħansitra sinjali ieħor fejn is-soltu l-anzjani tagħna ma jitolbux għall-flus, jibdew jitolbu lil uliedhom jew saħansitra anke nepotijiet biex iselfuhom il-flus biex imorru jilagħbu t-tombla jew imorru jilagħbu dak il-famuż biljett tal-lottu kif u x'fatta. Irridu noqogħdu daqsxejn b'sebgħinejn. Npoġġu madwar mejda, nitkellmu, nżommu il-kalma importanti ħafna u napproċċjaw is-suġġett. Għaliex jekk ma nitkellmux mal-anzjani tagħna hemm kapaċi li s-sitwazzjoni mill-ħażin tmur alla. Importanti wkoll nimmaġina li mhux titfa' ċertu pressjoni wkoll fuq dak li jkun, jiġifieri li wieħed isaqsi jew ifhem delikat is-sitwazzjoni, ma tistax tmur tgħidlu x'qed tagħmel jew ieqaf is-sax. Naħseb illi wieħed il-mod kif titkellem ukoll jaffettwa. Proset. Irridu nżommu l-kalma kif diġà qed, napproċċjaw is-suġġett. Jekk persuna tkun żbaljat, persuna dak li żball ta' darba ngħidu jiena, persuna tista' tmur lura u tkoprih dak li żball, jekk naraw li isma' l-ommi, missieri għandha bżonn daqsxejn ta' support, nippruvaw ninkoraġġuh jew ninkoraġġuha biex jammetti jew tammetti li isma' ġejt dari mal-ħajt sfort il-prattika eċċessiva tiegħi. U tu nippruvaw ndaħlulhom f'moħħhom li jisma' illa inti qed bagħti minn din is-sitwazzjoni, inti għandek bżonn support. Importantissimu li l-persuna tirrikonoxxi dawn il-fatturi. Jiena għalxejn inċempel għas-support fisem ommi u fisem missieri meta daw ma jkunux qed jaċċettaw is-sitwazzjoni. Allura, bil-kelma tajba, anke permezz daqsxejn ta' għajnuna, nitkellmu magħhom, naraw forsi l-persuna għaddejja minn mument mhux ta' solitudni biss, minn mument ta' depressjoni, minn mument ta' ansjetà li din qed twassal għal prattika eċċessiva. Infatti kont se nsaqsik, għax dan mhux xi sintomu li tħossu, imma jista' jkun li hemm riperkussjoni għaliha. Is a boundary. Hemm terminu causality. Inti għandek cause and effect. Jiġifieri persuna tibda taġixxi b'ċertu mod mhux tas-soltu normalment ikun hemm kawża. Jiena semmejt is-solitudni. Jista' jkun hemm pereżempju riperkussjonijiet kawżi soċjali bħal mi ħanivvinta eżempju l-vjolenza domestika. Li tikkawża ċertu attitudnijiet, ċertu imġieba li ma tkunx tas-soltu. Ir-reperkussjonijiet huma varji, Tiziana, soċjali, mentali, nuqqas ta' attenzjoni. Dwejja, ħafna dwejja, mood disorders. Jekk naraw li l-affarijiet mhumiex sejbin bħas-soltu, niġbdu l-attenzjoni, nikkomunikaw, nerġa' ngħid mhux kull min jilab ibati minn riperkussjonijiet, hawn min jaf iżomm kontroll, hawn min imur biex jieħu pjaċir jgħid kelma, eċċetera. Imma meta naraw li qed issir ta' rutina, qed jintefqu ħafna flus li isma' flok qed tixxi l-affarijiet essenzjali għaliha ommi qed tippreferi tmur tilab it-tombla, hemmhekk niġbdu l-attenzjoni u ma fiha xejn ħażin, Tiziana. Le, semmejt pereżempju tombla, naf li ħafna anzjani jieħdu pjaċir jitħaltu, eżempju, hemm ħarġa jinnaf tal-komunità li qed jintaqgħu ma' sħabhom qed jieħdu pjaċir jinnaf labu t-tombla. Jiena naħseb illi tmur oltre minn hekk, naħseb illi tiġi darba, u mbagħad it-tieni darba. Ekku, proset. Il-ħin kollu diħlaw ħirġa fil-banek tal-lottu ġifieri. Noqogħdu attenti. U anke mhux għax żbaljat persuna kif qed tajjeb ħafna inti,
waqgħet id-dinja, in-nepotijiet ma noħduhom x'għandhom. Ġifieri, insomma kollox taħt kuntest. L-importanti li ikun hemm lok ta' vizzju irrid ikun hemm is-sapport ukoll. U hemmhekk il-fondazzjoni huwa xogħolna huwa dmir tagħna Tiziana li noffru dan is-sapport. Il-numru, l-linja ta' sapport nazzjonali kif qiegħda tidher fl-iskrin 1777 ninkoraġixxi lil kull min għaddej minn daqsxejn ta' ġidaru mal-ħajt minħabba l-lob tal-azzart, għaddej minn problemi finanzjarji minħabba l-lob tal-azzart, it-tfal tiegħu mhux qed ikellmu minħabba l-lob tal-azzart eċċessiv. Biex jiċċempel dak in-numru mhux bil-fors irrid ikollok vizzju biex iċċempel dak in-numru nistgħu anke nagħtuk l-opinjoni tagħna, il-pariri tagħna, pointers l-emmulaw. Ma fija xejn ħażin, ma waqgħetx id-dinja, kulħadd uman, kulħadd taħt l-istess saqaf, Tiziana, kulħadd jingidem, l-importanti li nitalmu u ma nerġgħux naqgħu għall-iżbalji tagħna. Importanti wkoll aħna semmejna lil dawk li jixtiequ jgħinu. Naħseb li ma tagħmlux ħażin li kieku jieħdu parir qabel ma jaffaċċjaw lil persuna nafu kemm hu diffiċli li persuna tammetti. Din naħseb f'kollox. F'kollox, Tiziana. Ġifieri maħniex qed nippuntaw subajna. Taf kif, ġifieri sakemm tagħmel il-pass dejjem hija diffiċli. Aħna dejjem nitkellmu fuq il-lob tal-azzar. Għax huwa s-suġġett tagħna wkoll. Jekk inti tixtar is-suġġett sew il-pointers li aħna nagħtu r-responsabilità l-benefiċċji li żżomm f'moħħok pożittiv u negattiv jatwal kollox li aħna nagħmlu. Hawn min jaħdem b'mod eċċessiv, hawn min jixtri b'mod eċċessiv, hawn min ipejjeb, hawn min juża s-sustanzi, allura rridu nżommu kollox taħt kuntest. Eżattament. Jiena nħeġġeġ lilkom ukoll tiddejqux tirrikorru il-fondazzjoni, ċemplu, tkellmu b'mod konfidenzjali ħafna, ġifieri ħadd mhu se joqgħod ixandar isimkom jew xettu, tiddejqu xejn naf li hawn Malta kultant inħossuha ftit din imma naħseb li llum il-ġurnata għarfien b'saħħtu ħafna u wieħed joqgħod attent. Ekku, rridu nirrikonoxxu wkoll Tiziana li Malta huwa gżira żgħira, pajjiż żgħir, konfini huma li huma, allura dik il-biża inħossuha aktar. Imma li għamlu kuraġġ u fitxu s-sapport. Iva, u jekk aħna għandna servizz nużawh. Ekku. Ġifieri dik hija top of the list. Għandna s-servizzi mela s-servizzi nużawhom għalhekk qegħdin hemmhekk. Kejn, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Intom inħeġġiġkom illi ħadd ma jaqta' qalbu. Jekk hemm problema ma jfissirx li ħadd tibqa' għaddejja ma dejjem hemm ċans illi wieħed jieqaf u nirranġawha. Minn hemmhekk imbagħad wieħed ikompli jgħix ħanajtek. Imma ovvjament irridu nimbuttaw ftit lilna nfusna tajjeb. Mela, 1777 huwa n-numru li aħna inkomplu nfakrukom dwaru tiddejqu xejn titkellmu mal-fondazzjoni għal aktar għarfien u pariri. Mela, ftakru wkoll fir-ritratt ta' Mariża u tiegħi fuq il-paġna ta' Facebook fejn intom tagħmlu like u share u tirbħu bosta rigali magħna. Naf li hemm ħafna kummenti bħalissa għaddejjin u jiena wkoll ngħidilkom grazzi għaliex ta' kif isser li intom qegħdin attenti wkoll għal kull programm li aħna noffrulkom matul il-ġranet, matul il-ġimgħa kalamita. Infakru wkoll li għada se titla' ix-xirja nkunu nafu ir-rebbieħ li qarreb ħafna lejn il-prezz tax-xirja tagħna ta' din il-ġimgħa. Ibqgħu magħna għax fadlilna aktar mistednin.